B'investiment meħtieġ fl-infrastruttura pajjiżna jista' jiżviluppa niċċeċ ekonomiċi ġodda bħal sports tourism dan apparti li l-poplu Malti u Għawċi ikun jista' jżomm attiv ħajtu. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġa kif is-sibt filgħodu għamel żjara waqt l-avveniment sportiv tal-High Rocks, avveniment li qed jittella matul tmiem din il-ġimgħa u li huwa tip ta' sport ferm intensiv. Matul din iż-żjara l-organizzaturi tal-High Rocks ħadu lil Elix Borġ fil-ġim li hemm fiż-żona fejn tkellem ma' dawk preżenti li l-kol spjegawlu għalfejn daħlu għal din l-isfida, kif ukoll spjegaw it-tip ta' taħriġ li jagħmlu jum wara l-ieħor bilan li jkunu preparati għall-isfida. Apparti minn hekk il-kap awgura wkoll il-grupp ta' partiċipanti li kienu għadhom ħajibdew din l-isfida. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ tkellem fuq l-importanza li jkun hawn l-investiment meħtieġ fl-infrastruttura sabiex pajjiżna jkun jista' jisfrutta niċċeċ ekonomiċi ġodda bħal sports tourism. Sport huwa qalba ħafna u għalhekk jiena kull fejn nara xi forma ta' attività sportiva u attivitajiet bħal dawn li jiġu organizzati rid nagħmel nkun preżenti sabiex nissapporti l-atleti u anke l-organizzaturi għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawn huma kunċetti li huma importanti ħafna u li jistgħu wkoll ikunu niċċa ġdida ta' turizmu li jkollna ġo pajjiżna, sports tourism li hija importanti ħafna, però ovvjament irid ikollok l-infrastruttura biex ikollok dawn il-hubs fejn ikunu jistgħu jipprattikaw dan it-tip ta' sport. Ovvjament nawgura lill-atleti kollha, nirringrazzja lill-organizzaturi u nwedhom is-sapport tiegħi f'kull ma għandhom fl-ambizzjonijiet kollha tagħhom. Għaldaqstant matul din iż-żjara l-organizzaturi spjegaw li l-High Rocks Challenge daħlet fis-sitt edizzjoni tagħha u li din id-darba kien hemm numru rekord ta' parteċipanti hekk kif kien hemm il-fuq minn 1100 atleta. Din l-isfida tinkludi kategoriji varji parteċipanti ta' kull età fejn hemm dawk li jikkompetu b'mod individwali kif ukoll dawk li jikkompetu b'tim ta' żewġ persuni bitliela isiru kemm għall-irġiel kif ukoll għan-nisa. Il-High Rocks jinkludi numru ta' eżerċizzi ikkumbinat mal-ġirien. Infatti il-High Rocks Challenge bdiet matul il-jum tal-ġimgħa se tiġi fit-tmiema matul il-jum tal-ħadd. Net News kellem ukoll mal-kap eżekuttiv ta' Hospice Malta Ken Id-Delija li qalilna li grazzi għall-attivitajiet bħal dawn Hospice Malta tkun tista' tkompli toffri kura tal-aqwa kwalità lil pazjenti, kura li tiġi provduta bla ħlas. Event organizzata tajba ħafna, numru kbir ta' parteċipanti, organizzazzjoni impeccabbli. Ovvjament meta dan jagħmluh għal qatt nobli bħalma u li meta tgħin il-Hospice Malta, tiġi avveniment terġa' eżbaħ u xekk għaliex aħna nagħtu s-servizzi tagħna kollha bla ħlas, il-pazjenti ilaħqu madwar 1600 fis-sena. U attivitajiet bħal daw jgħinuna ħafna biex inkomplu nagħtu s-servizzi tagħna ta' kwalità għolja kemm jista' jkun. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ kien akkumpanjat minn Sera Bajjada.